Il-Partit Nazzjonalista tlieta fakkar il-memorja tal-eks Prim Ministru eks kap tal-Partit Nazzjonalista George Borg Oliver, 39 sena mill-mewt tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jidher li akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-Affarijiet Parlamentari David Aġus u s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley poġġew fjuri taħt il-monument ta' George Borg Oliver meqjus bħala missier Malta indipendenti. Iben Oliver u Rosa u twilet il-Belt Valletta u ħal-edukazzjoni tiegħu fil-liċew u fl-Università Irjali ta' Malta minn fejn igradwa bħala avukat. Borg Oliver mexxa lil Malta l-żewġ perjodi differenti mill-1950 sal-1955 u mill-1962 sal-1971 fejn għamel talba formali biex Malta issir indipendenti u għamel din il-kisba għal Malta. Kellu wkoll diversi taħdidiet mal-Gvern Ingliż biex eventwalment il-Kostituzzjoni għal Malta indipendenti għaddiet mill-Parlament u approvata mill-poplu f'referendum fi frar tal-1964. Nhar il-21 ta' Settembru tal-1964 Malta saret pajjiż indipendenti u kien ħalla din id-dinja fi-29 ta' Ottubru tal-1980.